Jien Don Elix Kawki, l-ewwel esperjenza missjonarja kienet ma' Don Mikel Attard li kienet fl-ewwel sena tas-seminarju u mort Tunis kien hemm dakinhar Father Fabio Awċi wkoll. U minn hemmhekk bdejt ninduna hekk li l-Knisja mhix ir-raħal tiegħi biss mill-Arp jien, mhux Għawdex biss, imma hija ħafna iktar. U kien pajjiż Musulman u tħossek il-preżenza tal-Knisja anke f'dan il-post fost il-Musulmani. Imbagħad fis-sena barra kont mort il-Brażil li kelli t-tiju tiegħi ftit kont nafu għax kien jiġi biss għal vaganzi u xtaqt li jinsir naf dan il-pajjiż kbir il-Brażil. U dan għenni biex anke wara li niġi ordnat saċerdot imur naħdem hemmhekk il-Brażil. U suppost konna nagħmlu sentejn imma spiċċajt għaddejt hemm 22 sena il-Brażil. Huwa fin-Northeast tal-Brażil, hemm ħafna l-aktar descendenti Suwed mill-Afrika li kienu jaħduhom bħala slaves biex jaħdmu fix-sugarcane u matul dan iż-żmien għamilt ukoll esperjenza qasira fl-Amazonja, fil-parti tal-Peru, flimkien ma' Father Raymond, u mbagħad kont ukoll fil-frontiera bejn il-Brażil u Kolombja. Kienu esperjenzi hekk affarijiet li aħna dejjem titgħallem. L-Amazonja inħossha li kienet missjoni f'missjoni, għaliex verament ħafna iktar bżonn ta' assis, jiġifieri il-Brażil compared ma' hawn diġà hemm il-bżonn, fl-Amazonja ħafna iktar. Wara dan iż-żmien kollu ġejt hawn Għawdex missjoni oħra. Bħalissa qiegħed fil-moviment missjonarju Ġesu fil-Proxmu li ġie mwaqqaf minn Don George. Don George fuq sena ilu kien avviċinani u qalli nixtieq xi ħadd biex ikompli, qalli għax qed inħossni għajjin. Ftemna illi niġi xi żmien biex nimxi miegħu biex nara kif jaħdem il-moviment. Imma il-bambin ħadu, kelli niġi qabel u issa qegħdin hawnhekk bil-mod il-mod nidħol f'dan il-pass, f'dan il-mixja li beda Don George 30 sena ilu, daqshekk ilu mwaqqaf il-moviment missjonarju. Diġà kelli opportunità li nżur il-proġetti il-Kenja u l-Etjopja. L-aktar żewġ pajjiżi li dan l-aħħar il-moviment qed jaħdem. Tinduna li il-missjoni kemm kbira. Qegħdin fix-xahar missjonarju u għax-xahar li aħna nindunaw li l-missjoni tal-Knisja hija ħafna kbira. Dak li Ġesu jgħid li l-ħaddiem huma ftit u nitolbu li sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Għalhekk jiena nipproponi xi ħaġa żgħira. Ħafna nies li ħajaraw dan il-video itolbu hemm dak ir-rużarju li aħna ngħidu li qegħdin fix-xahar tar-rużarju wkoll. Dak ir-rużarju missjonarju. Hekk waqt li qegħdin nitolbu niftakru fil-missjonarji anki li għandna aħna Għawċejn u Maltin, ir-rużarju missjonarju ta' kull kontinent. Hekk niftakru fil-bżonn illi jinxandru l-Ġesu f'dawn il-pajjiżi kollha.